L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija u d-deputat Alex Borch reġgħu kienu flaqa f'lukanda ewlenija din id-darba fil-Furjana. Dan fl-isfond li jitnej li huma tefgħu l-espressjoni tagħhom ta' interess fit-telliqa biex xi ħadd minnhom isir is-suċċessur ta' Bernard Grech. Fil-filmati li kiseb dan l-istazzjon waqt li kienet għaddejja din il-laqa li għaliha kien hemm preżenti wkoll id-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo, l-eks kap nazzjonalista Derjit Masħan sew f'numru ta' stanzi u l-laqa altru milli kienet bejn il-ħbieb. Għal xi mumenti Delija tander irrabjat li lanqas beda jħares lejn Borch, Bartolo jipprova iservi bħala medjatur bejniethom. Fit-tmiem din il-laqa meta dan l-istazzjon kien qed jistenna barra, Delija der ħireġ bil-karozza tiegħu. Madankollu irnexxielna nitkellmu ma' Borch ftit momenti biss wara li ntemmet din il-laqa. Dr. Borch, ħafna nies qegħdin jgħidu li ma jistgħux jafdawk wara li mort lura mill-ftehim li kellek ma' Delija. X'tgħidilhom? Dak xi tgħidu intom. Le qed jgħidu ħafna nies fuq il-Facebook qalet Times ukoll. Waqt li kien viżibilment urtat bil-mistoqsijiet li bdew isirulu, il-ġurnalist tagħna urih l-artiklu tat-Times bit-titlu Borch and Delija Fallout over PN Leadership Run, fejn spjega r-rabja li għandhom dawk leali lejn l-eks kap nazzjonalista għalih wara li ħariġlu għan-nofs għall-ogħla kariga fil-partit. Il-Times qalet kif is-sorsi tagħha speċifikaw li Borch kellu jħabbar li ma kienx se jitfa' ismu f'din it-tiġrija, xi ħaġa li ma materjalizzatx, kif ftit sigħat wara Borch ħabbar l-espressjoni ta' interess tiegħu u bekk mar kontra Delija li l-medja indipendenti qed tirreferi għalih bħala il-figura ta' missier fil-politika għal Borch. Minn barra hekk lil Borch staqsejnieh xi wieġeb għal fatt li diversi deputati ddikjaraw li kieku jilħaq kap nazzjonalista kien se jkun it-tieni għażla. Deputati bħal Mark Antony Zammut, Beppe Fenek Adami u Claudette Buttigieg qalu li inti ħadd tkun is-second choice. X'tgħidulhom lil dawn in-nies? Le, qatt għandu l-option tiegħu. Meta imbagħad Borch kompla jkun affaċċjat b'dak li qalet il-medja indipendenti, l-aspirant għal kap nazzjonalista weġibna hekk. Qed kiddeb il-medja indipendenti? Kif? Qed kiddeb il-medja indipendenti? Jiena naf x'għamilt jien, mhux qed tgħid il-medja. Staqsejna wkoll id-deputat Ivan J. Bartolo li f'din il-laqgħa deret jagħmilha ta' medjatur bejn iż-żewġ kandidati prospettivi. Iżda meta mistoqsi x'sem kellu fil-laqgħa li kien għadu kemm ħireġ minnha ftit mument ta' qabel, Bartolo qalilna hekk. Onorevoli Bartolo, x'inhu sem tiegħek f'dawn il-laqgħat? X'laqgħat hi? Ma Bartolo bqajna ninsistu dwar x'sem għandu minkejja dan spiċċa iweġibna hekk. X'inhu l-irwol tiegħek? M'għandi l-ebda rol għaldi. Din il-laqgħa li tingħaqad ma' oħra li Delija u Borch kellhom flukanda oħra tkompli tħabbel il-kobba f'tiġrija li suppost kellha tkun waħda bejn il-ħbieb, iżda kompli tkisret ir-relazzjonijiet bejn l-allejati. Prova ċara ta' dan huma diversi kitbiet fuq il-medja soċjali minn dawk qrib Delija li mqagħdux lura u esprimew l-għadab tagħhom għal fatt li Alex Borch ħarġulhom għan-nofs biex jipprova jitilgħu minflok iż-żiemel tagħhom.